Inselmulkom u natukom il-festa tajba. Illum il-Knisja tiċċelebra s-solennità ta' tnissil bla teba tal-Verġni Mqaddsa Marija. Fuq talba tal-Konferenza Episkopali Maltija, fil-liturġija tal-lum qed niċċelebraw din il-festa għażiża ta' Omna Marija minflok it-tieni ħadd tal-Avvent. Għalhekk mis-Santwarju ta' Pinu, fl-Arb Għawdex, nilqgħukom għal din il-lezzjo divina immexxija minn Patri Martin Cilja tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, illi se tkun fuq il-Vanġelu ta' tħabbira tal-Mulej li l-Knisja xandret f'dan il-jum għażiż ta' 8 ta' Deċembru. Nagħtu bidu bil-kant tal-ftuħ. تشتهلس لإسرائيل لبيتني تموت على السير يسنى للأسال فيد ويسير ويفرح يفرح إسرائيل دلوة ترى لإمانويل ويا فيورتا إيساي هتكون تالجنوسي تواي براي اللي بموتو يهلسي المرليت ويملاتين يا بيل باركيت لإمانويل ويا داول هانين لتملى المحبط داول ديفين وتورب لمي داول أريق ليهبي الويج سالكبير هالي لإمانويل ويا كبير مفتي يفتحلنا البيب السبيح تسلتنا كل خير وسليم وقلنا البيب تالحبس دايم إسرائيل دلوة لإمانويل ويا رستان لتايت للبوبلويز بسان illi ġimgħat safos dirrat ħanwardu fl-art isbih xewqat yifrah Israel dalwa tara l-Immanuel. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-mulej ma'kom. Ħuti jew impoġġu qalbna hawnhekk u jitolbu lill-mulej din il-grazzja bħalma kellha l-Verġni Mbierka li nkunu kapaċi nissimgħu. Għax il-fidi vera tiġi mis-smigħ u mis-smigħ tal-kelma tagħna. Jitolbu. Ħares mulej bimħabba lejna kif ħarist bħarsa ta' mħabba lejn il-Verġni Mbierka. U għamel li kif hija laqat fil-ħajja tagħha, fil-ġuf tagħha, iż-żerrija
tal-kelma vera ta' ibnek, aħna wkoll nitalmu, nisimgħu, nirċievu u nilqgħu id-doni li hu jagħtina b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Alleluia, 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 alleluia. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Fis-sitt xahar Alla bagħat l-Anġlu Gabriel fil-belt tal-Galilija jisimha Nażaret, għand ċebba marsa ma' raġel jismu Giuseppi mid-dar ta' David. Din ix-xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha: Sliem għalik mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Jitħawdet ħafna għal dan il-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'se titqgħod tfisser din it-tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: Tibżax, Marija, għax int sibt grazzja quddiem Alla. Ara, int se tnissel fil-ġnuf u jkollok iben u semmih Ġesu. U jkun kbir u jissejjaħ bin Loli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet lill-Anġlu: Kif ikun dan la darba jien ma narafx raġel? U jieġeb l-Anġlu u qalilha: L-Ispirtu Santu jiġi fuqek u l-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwielet minnek ikun qaddis u jissejjaħ bin Alla. Ara, il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xjuħitha hi wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur, dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal. Għax għal Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija: Ara, jiena l-qaddejja tal-mulej, ħajsir minni skont kelmtek. U l-Anġlu telaq minn qudiemha. Il-kelma tal-mulej. Tifħil lilek Krist. Tfajel wis mistenni sabiex teħles lim jasrin mil-biża' ta' dnub eħlisna kun infaraġ tal-bnedmin. Aw slim ta' Izraeli ta' Masiħa l-kulħadd xena waħda tal-ġnus kollha fer li ma jispiċċat. Ferħim ħabar mil-profeti jum ta' glorja jżerna bik. Inti xetru kbir ta' Ġessi il-wil kollha jseħħu fik. Fulolit il-anġlinja edin janu għalenin morun tefu friġ leħafu Kristu twilet il-bambin. Eja fl-art ħat nossi niket, it li niket
ta fitem big ġonofsna tejpinikta fik il-fer ta' dejjemem intħallejti lana kollu ċejti twilet far kbir l-akbar aġeb fostom kolla f'Betlem rawi raja jsir. Int li ġejt biex salvana għal-kem tfajl ġa sultan twelit biex saltan funa ta' fidwitna kun irran sultan fruħna ibni fina qalb sabiħa kolla lik waħdek bizi zejed għalina biex il-ħajr qalbna tatik. Hekk forsi waħda mir-realtajiet partikolari hija li l-frifet ma jistax itiru meta tkun ix-xita. Farfett biex itir għandu bżonn jassorbi l-enerġija u s-sħana mid-dawl tax-xemx. Imbagħad ikollu enerġija biżżejjed biex ikun jista' itir. Forsi nimmaġinakom tistaqsu x'għandha x'taqsam din mal-Madonna u l-festa tal-lum u l-qari li għadna kif smajna. Jien naħseb li għandha x'taqsam ħafna. Qegħdin fi żmien tal-Avvent. Fi żmien li aħna bħal farfett rridu nitalmu nassorbu is-sħana. In-nisrani huwa xi ħadd bħal sunflower li jrid idur dejjem għad-dawl tax-xemx. U jekk għandna mudell, speċjalment dan iż-żmien tal-Avvent, li jgħinna biex aħna wkoll ikonna pattern li fuqu ħanibnu ħajjitna hija eżattament il-Verġni Mbierka. L-Avvent, il-Knisja, tatina żewġ personaġġi mill-aktar importanti. Ittina il-Ġwanni l-Battista, il-leħen li jgħajjat fid-deżert biex inħejju triq tal-mulej. Suppost il-ħadd tal-lum kellu jkun dak il-ħadd, għax għandna żewġ tieħdut minn erba' li huma dedikati kollha lil Ġwanni l-Battista. Imma mbagħad il-Knisja tatina wkoll l-ikbar waħda, l-iktar waħda li tista' tallimna kif nirċievu il-Verb lill-Verġni Marija. Li qalba u ruħha kienu kollha tal-mulej, kienet miftuħa totalment biex tirċievi id-dawl tal-Ispiritu Santu. Il-Vanġelu tal-lum u żmien kollu tal-Avvent huwa żmien ta' Marija u żmien ta' Marija huwa kollu żmien tal-Ispiritu Santu. Marija hija l-persuna li hija miftuħa, aperta biex tirċievi propju f'dan l-Ispirtu u tistidel lilna biex nidħlu f'din l-avventura. San Efrijam tas-Sirja, diaknu tal-Knisja tas-Sirja, jitkellem minn 5 ġuf. Jitkellem, tafu li fil-Vanġel San Ġwan jgħidilna li l-verb kien fil-ġuf tal-missier, entokol-po, fil-ġuf. L-istess spazju li fih kien Ġwanni, id-disċiplu l-maħbub, fuq il-mejda. Kien entokol-po, kien fih ħdan Ġesu. U Efraim jitkellem li hemm il-ħdan tal-missier, hemm il-ġuf ta' Marija, it-tieni ġuf,
Hemm il-ġuf tal-Ġordan fejn jinżel u jitammet fil-qiegħan tal-art. Hemm il-ġuf tax-Xewl fejn jinżel biex itella l-mejtin. U hemm il-ġuf tal-Knisja, il-komunità li temmen. Ġesu Kristu juża dan l-ispazju li hija l-komunità li temmen biex dak li ġara f'Marija iseħħ fina wkoll. Kemm hu sabiħ li llejla qegħdin hawnhekk nisimgħu il-kelma u kemm hu isbaħ li hawn ħafna nies oħra li jingħaqdu magħna. Jekk il-fidi vera tiġi mis-smigħ, iż-żmien tal-Avvent huwa żmien privileġġjat biex nisimgħu il-kelma, biex ikonna f'qalbna bħalma kellha l-Verġni Marija l-attitudni tal-akkoljenza, il-kapaċità kbira li tirċievi. Meta Salamun Alla qabel ma taħ is-saltna offrilu open check għallu għażel li trid. Itlobni xi ħaġa li inti tixtieq u jien nagħtihilek. L-Iskrittura tgħidilna li Salamun dam ħafna jaħseb x'ħan jitolbu. Omor twil, ħafna ġid li jeqret il-ledewwa tiegħi. Ma fl-aħħar Salamun jagħmel talba lil mulej u jgħidlu biex jagħtih bl-Ebrajk hija il-lef xomea. Jitolbu jagħtih il-qalb li kapaċi tisma'. U Alla tant baqa' impressjonat li qallu la inti tlabtni biex nagħtik il-lef xomea, il-qalb li tisma', dak kollu li inti ma tlabtnix xorta ħanatijulek. Għax il-bib iċċavetta għall-ispiritwalità vera hija smigħ tal-kelma t'Alla. U llum dan il-ħadd fejn iċċelebraw il-kunċizzjoni, il-Knisja tagħtina propju il-mudell, l-ikona prinċipali tas-smigħ tal-kelma ta' Alla. Tatina mara li kapaċi tilqa, kapaċi tirċivi u kapaċi tħalli lil Alla jissorprendija bħal Sara. Tiftakru għal Sara tal-Antik Testament fil-ktib tal-Ġenesi kienet qiegħda tieħu sjesta, kienet qiegħda tistrieħ wara nofsinhar, mara frustrata, isima kien Pandomija, għax isima kien jisima Prinċipessa. U dil-mara kellha kollox barra l-iktar ħaġa li xtaqet li jkollha tfal u fl-aħħar qatat totalment qalba. Il-Bibja tgħidilna l-Ġenesi li l-ġuf ta' Sara kien dbiel, isa qasrija dbielet. U fl-iktar mument unexpected f'nofs il-jum fi sħana, aħna nistgħu nifhmuh għax bħal Iżrael, fid-dar li kellhom fit-tinda tagħhom ħdejn il-balluta ta' Mamre, fil-mument li n-nies ma jkunux fit-toroq, dak il-ħin jiġu 3 persuni li Abraham jiftħilhom il-bib u joffrilhom l-ospitalità u Sara li kienet qiegħda fil-kċina tipprepara l-ikel tisma' li ħajkollha tarbija. U tant ħaditha b'sorpriża li l-unika reazzjoni kienet infaqat titħaq. Dawn huma il-modi kif Alla ikellimna. Alla dejjem jaħsadna. Tant kienet taddaħ il-weda ta' Alla li l-tifel il-weda semmuh Iżak, daħqa, dbissima, oħloq dbissima. Għax Alla wkoll fil-ħajja tagħna jixtieq joħloq dbissima fil-ħajja tagħna. Kull min jagħmel mixja ta' fidi jiskopri din ir-realtà li Alla jiġi f'mumenti li inti ma tistenniħx. San Bażilju l-Kbir meta jitkellem x'in il-karatteristika tal-ħajja nisranija jiena taġġibni jgħid jispeċifika lin-nisrani. U San Bażilju jgħid li dak li jispeċjalizza li speċifika tan-nisrani hija li jibqa' dejjem jisar għax hu ma jafx il-mument meta l-mulej ħajjiġi. In-nisrani hu xi ħadd li għandu għajnejh kbar miftuħa biex ikun kapaċi jiskenja l-orizzont u jinduna
li Alla jiġi fl-inqas mument li tistennieh, meta jala iż-żmien, meta l-affarijiet isiru impossibbli, meta aħna nibdew naqtaw qalbna. U din hija l-ikona li għandna llum. U għalhekk importanti li noqogħdu mal-kelma tal-mulej. San Ġilormu għandu dil-kwotazzjoni fuq il-kelma ta' Alla, jgħid aħna nirċievu l-ġisem tal-mulej fl-Ewkaristija. Iżda jiena nemmen li nirċivih ukoll kull darba li nimmedita il-kelma tiegħu. Jiena nemmen li l-Evanġelju u l-ġisem tal-mulej u aħna nersqu għas-smigħ tal-kelma kif nersqu għall-mejda tiegħu. Li tisma' u biex tisma' l-ewwel ħaġa li tagħmel trid tiskot. U biex tiskot ħafna drabi għandna dinja kontrina. Il-ġimgħa l-oħra kont San George fil-bidu tal-Avvent. Bil-lejl fl-10:30 kien hemm qudiesa biex niftħu l-Avvent. Jien bdejt nipritka kienu xi 11 ta' bil-lejl. U malli spiċċajt il-pritka kien hemm il-pjazza ta' San George qisha tidħol ġol l-Knisja. Il-Knisja kienet kollha bix-xema, kien hemm in-nies qegħdin jitolbu, ma sta kienet vera sabiħa. Imma l-istorbju tal-pjazza kien qisu qed jinvadi s-silenzju tal-Knisja. U għalija kienet kważi l-immaġni tal-mod kif qed ngħixu fid-dinja tal-lum. Aħna qed ngħixu f'dinja li l-ħin kollu tinvadi il-ftit spazji ta' silenzju li għandna. U l-ikona li għandna llum il-Verġni Mbirka Marija, l-inkarnazzjoni tibda kollha mill-kapaċità ta' mara li kapaċi tirċievi, kapaċi tisma'. Aħna lil Alla lil kull bniedem jagħtih vokazzjoni speċifika. Aħna maħluqin kollha għal vokazzjoni partikolari. U allura huwa meravilja dal-Vanġelu. Ħafna minna ngħidu rużarju nirrepetuh xi 50 darba kuljum bla ma nirriflettu verament dak li qegħdin ngħidu. Il-Vanġelu tal-lum it-taħbira isir għalina il-bib fil-Knisja Orjentali biex tidħol fl-artal ikun hemm dejjem bib u fuq dak il-bib ikun hemm dejjem l-ikona tat-taħbira. Għax ma tistax tasal għand Ġesu jekk ma tgħaddix mill-bib tat-taħbira. Jiġifieri jekk xi ħadd ma jwassallekx il-kelma tiegħu. Il-Knisja ma tistax tgħix mingħajr il-kelma. Il-kelma t'Alla tbiddel ħafna, jiena nħoss dija grazzja kbira ftit knejjesaw li nħallu spazju biss għall-kelma t'Alla bħalma huwa llejla. Hekk Marija fil-Vanġelu ma titkellimx ħafna. Fil-Vanġeli kollha Marija tgħid 154 kelma. Kemm min jitkellem jiena ġajet ħafna aktar minna. Minn dawn il-154 kelma 102 huma l-Magnificat. Kważi ma jifdlilna xejn. Imma l-ftit kliem li qalet Marija isiru l-mudell ta' minnu nisrani. Għas-Sant Wistin jgħid li l-Madonna kienet ikbar li kienet dixxiplu tiegħu milli kienet ommu. Tantu hekk li tiftakru meta xi ħadd ma rifaħħal lill-ommu u qallu ħin il-ġuf li ġabek u s-sider li irdajt. Ġesu jgħidlu iktar ħinja dawk li jisimgħu il-kelma t'Alla u jagħmluha. Il-kobor tal-Verġni Marija hija li kienet kapaċi tisma' u tnissel il-kelma t'Alla. Marija hija l-persuna li din il-kelma taġġinha, tħalliha ssir parti minna. Fil-Magnificat tuża 10 verbi biex tiġbor fiha l-eżistenza tagħha u x'għamel Alla magħha. Alla xeħet għajnejh, Alla għamel, Alla wera, Alla xerret, Alla niżżel, Alla qolla, Alla mela, Alla bat il-barra, Alla ħaħsib u Alla ftakar. Ftakar fil-poplu tiegħu bħal m'għamel ma' Mosè għallu jiena rajt id-batija tal-poplu tiegħi. Il-messaġġi kollha ta' Alla
L-evangelizzazzjoni hija kollha messaġġ għal dawk li qegħdin ibatu. Alla jiftakar anka fija. Ftakar fija. It-talba profonda tal-Ħalleel mulej ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħi. Fis-saltna tiegħek. Min hi l-mara Marija ta' Nazaret? Hija impressjonanti din l-aħbar kbira li fuqha mibnija l-istorja tad-dinja jekk nemnu verament fl-inkarnazzjoni, jekk il-fidi tagħna hija vera, dak li ġara f'Nazaret kien ta' importanza kbira. Imma Marija, jgħid Padre Ronchi, hija l-mara li Alla jsiba fil-periferija mill-Imperu Ruman kollu ġo Iżrael fit-tarf. Min Iżrael kollu ġo Nazaret, ġo l-Galilija, Galilija tal-Ġnus, l-iktar post imħallat. Min ġo l-Galilija jsiba ġo Nazaret, l-iktar post żgħir irrelevanti fil-Bibja ma jissemma qatt. Mhux raġel, is-soltu dejjem aħna l-irġiel, aħna l-qassisin, aħna li mmexxu mara. Mara żgħira. Anzi jitrrifletti li Alla ħares lejn iċ-ċokon tagħha jsir kalamita. Din hija l-ewwel kelma li nixtieq naqsam magħkom illum. Dan huma l-modi kif jaħdem Alla. Alla għandu attrazzjoni, il-kalamita tal-Alla taqbad propju fil-periferija. Il-Papa li għandna jitkellem ħafna mill-Knisja tal-periferija. U l-ewwel definizzjoni li għandna ta' Marija mill-Luqa jgħid li kienet marsa ma' raġel li jismu Giuseppi. Dil-mara l-ewwel ħaġa li tiddefinixxija kienet ir-relazzjoni li kellha. L-isbaħ ħaġa li jista' jkollu l-bniedem hija jitgħallem jibni relazzjonijiet. Għax għallu relazzjoni, għalhekk ngħidulu Trinità. Marija l-ewwel ħaġa li jgħidilna fuqha li kienet f'relazzjoni. Għandna 5 kelmiet li Alla jwassal il-Marija u 2 li Marija titkellem. L-ewwel waħda. Illum ukoll rajna Vanġelu bi tradizzjoni ħażina, aħna ngħidu Slim o Marija qalla l-Anġelu, ma bil-Grik hija kajre, ifraħ. Dija impressjonanti l-ewwel kelma li Alla jwassal lil bniedem kważi ordni hija l-ferħ. Isu Alla jaf li aħna ngħixu f'ħafna dwejjaq. Madwarna hawn ħafna nies imdejqa. Impressjonanti l-ammont ta' depressions li hawn. Impressjonanti l-ammonti ta' nies li jbatu għax tilfu li xi ħadd jew xi ħaġa. Nies li l-ħajja tagħhom marret x'imkien ħażin, diżabilità, anzjanità. Ħafna siġġijiet mkissra madwarna, ħafna. Nibqa' impressjonat li f'Malta għawdex kważi l-avriġ huwa jisseparaw kważi 3 koppji kuljum għar kemm hawn tbatija. U quddiem di tbatija li aħna nħossu anke ġofina xi kultant il-kelma tal-Alla l-ewwel li tgħidlek ifraħ. Dak li Alla ħajħabbarlek hija aħbar ta' ferħ. Ħafna minna anke Alla huwa aħbar ħażina. Għax ħafna minna Alla huwa xi ħadd li ħajġġudikak, xi ħadd li ħajkundannak, xi ħadd li jassatijek, xi ħadd li fl-aħħar ħajitfak il-ġenna jew l-infern, xi ħadd għal ħafna Alla mhux aħbar tajba. Bruno Forte, teologu bravu, jgħid Kristu evanġelizza lil Alla. Għamel minn Alla aħbar tajba. Aħna għandna bżonna din fil-ħajja tagħna. Tarana anke fil-knejjes tagħna xi kultant qisna qegħdin nikwota l-Papa sewwa jgħid qisna funeral. Qisna kulħadd imdejjaq ġil ngħid xi tgħid kulħadd iħares lejk. Imma mamma mija, kemm hi diffiċli waħda mis-sinjali ta' persuni li huma f'posthom li jkollok il-ferħ, il-kelma li ħajwassallek Alla hija aħbar tajba. Alla favurik mhux kontrik. Kerigma, il-bniedem isalva bil-bluwa tal-predikazzjoni. Ifraħ. Għax din il-kelma tatina ħafna tama.
Ħanamlu ġublew li l-Papa ħajdedika lit-tama, għax jekk tintilef it-tama mill-ħajja tal-bnedmin, aħna litteralment immutu. Il-bniedem jgħix bit-tama. U allura l-ewwel kelma li nisimgħu f'din l-iktar ġrajja importanti fl-istorja tas-salvazzjoni fir-relazzjoni ta' Alla mal-bniedem hija ifraħ. U forsi ħafna minna ġej il-miliet u għaw minn mitlu xi ħadd u għaw minn qiegħed f'sitwazzjoni diffiċli u minn għandu l-inkwit ma' xi ħadd. Il-ferħ veru mhux l-artifiċjali li nivvintaw aħna ta'. L-Ingliż hemm differenza bejn joy u bejn pleasure li tuħu gostek, hemm differenza kbira. Il-ferħ veru hija li inti tħoss li Alla jaf bik. Aħna kellna saċerdot kien jgħix għawdex ħafna żmien Dun Ignazju, qaddis ħafna. U meta kien fid-dar tal-anzjani kont immur narah id-dar tal-kleru kellu dimensja. Ma dal-fader tallem talba li baqa jirrepetija dejjem jirrepetija, kull meta mmur narah kien jirrepetija. Mulej jiena naf li jien teżisti, taf bija u tħobbni. Tas-saċerdot kien orfni ta' 7 snin tilef il-missieru kien l-istitut. U baqa dejjem jirrepeti dit talba mulej jien naf li teżisti, taf bija u tħobbni. It-tieni kelma li tirċievi l-Marija hija grazzja. Bil-Grik hija kelma unika, ke karitomene. L-anġlu jgħidilha ifraħ għax Alla ħa grazzja miegħek. Ma nafx intom, imma aħna nbagħtu bil-grazzja mhux veru, anke tmur tixtri x'imkien. Xi ħadd li jkollu grazzja miegħek mal-ewwel anke kelb tmur ġodar, ġieli mmur inżur in-nies, tinduna l-kelb iħossok jew qattus jekk inti ħaġ grazzja miegħu jekk jixdejjek. Kemm sabiħ li l-ħajja nisranija hija relazzjoni ta' grazzja, xi ħadd li għandu meta tidħol x'imkien u tkun taf li min qiegħed hemm għandu grazzja miegħek, diġà tpoġġi ketis. Jekk mhux imkien li dawk li jkunu hemmhekk ikunu qegħdin m'għandhomx grazzja miegħek, mal-ewwel taqbdek it-tensjoni. Jagħmel żmien twil nuħosib il-vokazzjonijiet u kien jiġu ħafna żgħażagħ mill-iskola tagħna, għandna skola Sant'Agata. L-iktar ħaġa kienet taġġibni jiena fiż-żgħażagħ, kien konna żgħażagħ eżempju mitluqin jew żgħażagħ, imbagħad jaqbad ma' tfajla u kollox jinbidel, il-ħwejjeġ, ix-xahar, ir-rieħa, id-daħqa. Tinduna li qiegħed f'relazzjoni ta' mħabba, xi ħadd fil-ħajja tiegħu huwa importanti għalih. Mhux ta' b'xejn Mader Teresa tgħid li l-ikbar faqarija li tħossok waħdek. Alla għandu grazzja miegħek, il-Marija jgħidilha il-loġika tar-rigal mimlija bil-grazzja. San Pawl lil Titu jgħidlu titlifx il-grazzja li hemm ġewwa fik. Skopri ir-rigal li Alla tak. Il-grazzja tfisser hija differenza tal-merti. Il-merti huma xi ħaġa li tagħmel int isu l-karus titfaġġu fih biex fl-aħħar skont kemm ikollok flus tixtri r-rigal. Il-grazzja hija kollox don. Wejdu l-verità, ħajjitna mhix don. Li jiena nqum fil-għodu, li jiena ngħix f'pajjiż, li jiena jekk inti l-ħajja dejjem għandek żewġ modi kif tara, jew bħala don, bħala rigal li Alla qed jagħtik għalik u għall-oħrajn, jew nkella bħala pretensjoni, tippretendi. Meta noqogħdu l-ħajjitna kollha nippretendu fil-ħajja tagħna qatt ma nilħu. Innutaw Sara li fl-iktar mument li ma stennitx tirċievi dan ir-rigal ma għamlet xejn. Hekk tfisser fil-Bibja. L-isterilità tal-nisa kollha tal-Iskrittura. F'Marija l-verġinità fil-mentalità biblika mhux kif ninterpretaw aħna isa intatta fiżikament. Fil-Bibja mhux hekk tfisser dik. Fil-Bibja tfisser jekk f'mara sterili pruvatu ma setax u fl-aħħar Alla ta' tarbija, mela dik it-tarbija hija don totali ta' Alla. Verġini iktar minn hekk ma kien hemm l-ebda intervent, hi ma għamlet xejn. Kull ma ġara irċivitu. Isu tirċivi wirt. Jisu f'daqqa ħin xi ħadd iħallilek xi ħaġa kbira u tqum u tgħid mamma mija, iktar mill-flus kollha li ġammajt tul il-ħajja tiegħi kollha. Dik hija l-grazzja ta' Alla.
Alla lilna jagħtina ħafna iktar milli nimmaġinaw. Jekk l-ewwel kelma hija ferħ, il-ferħ li jagħti l-mulej mhumiex ferħ vojt. Il-ferħ li jagħti l-mulej huwa l-ferħ għax irċevejt grazzja. It-tielet kelma il-mulej miegħek. Għalina din tant importanti li fil-qoddisa nirrepetuha 4 darbiet. Is-saċerdot fil-qoddisa 4 darbiet jerġa' jgħidilna il-mulej miegħek, il-mulej miegħek, il-mulej miegħek. Anka ismu dat-tifel ħajkun jismu Imanuel, Alla Mana. Għax l-ikbar dbatija li aħna nbagħtu hija meta tħoss li jew li Alla kontrik, jew li Alla ħallik. Fuq is-salib għandna l-karba ta' Ġesu, Alla tiegħi għalfejn tlaqtni. Araw kemm hawn nies li jħossu li Alla huwa l-bogħod. Quddiem id-dbatija jidi taġġibni, ħadd ma jista' jgħix id-dbatija ta' ħadd. Ħadd. Nista' nkun ħobb il-tfal tiegħi, u tista' tħobb il-mara tiegħek, u tista' tħobb il-persuna. Ħadd minna ma jista' jieħu d-batija tal-ieħor u jgħixha hu minflok xi ħadd ieħor. Kemm hawn ġenituri jgħidu jekk kemm nixtieq li kont jien minflok it-tifel għandi. Ma fid-dbatija hemm xi ħaġa partikulari li jagħmel Alla u jixtieq li nagħmlu aħna li nkunu ma'. Li ma nħallux il-persuna waħida. Għandi esperjenza personali ftit ilu kelli l-missieri marit. U kien żmien tal-Covid. Għall-isptar ma seta' jidħol ħadd prattikament. U fl-aħħar irranġajt biex nidħol ftit ma' ġenbu, kien totalment waħdu miskin dan sija twal u f'nofsinhar kont immur narah u fl-aħħar kellu bżonn jagħmel operazzjoni kbira. U qatt ma ninsiha din. U mort miegħu kien jgħidli Martin tħallinix. U niżel għall-operazzjoni u missieri litteralment qabad li jdejja. Raġel xieħ jaqbad li jdejja, qasam meta kont tifel qatt ma qabad li jdejja da. Litteralment qabad li jdejja hekk biex ma nitilqux qabel l-operazzjoni. U x'kien kien dieħel eżattament ġo tieter bqajt niżel miegħu, ħares lejja hekk l-unika darba f'ħajtu qal li mhux aħjar tagħtini l-assoluzzjoni qal li. U jiena aħna ma qarrux il-ġenituri tagħna ma dak il-ħin. Għax kienet jibża. Bħal kull bniedem ieħor. Is-Salm jgħidilna ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Ki atta emmani għax inti miegħi. Il-qalba ta' Salm 23 jgħid il-kelma għax inti miegħi. Jekk taqbdu s-Salm u niddividuh bl-Ebrajk in-nofs huwa għax inti miegħi. Dan hu l-miliet, dan huwa żmien li ħaniċċelebraw. Alla mhux il-bogħod, Alla huwa magħna. Il-kelma li tiddomina min-naħa ta' Alla, it-taħbira hija la tibżax. Fil-Bibja din nisimgħuha ħafna u ħafna drabi. Aw min jgħid li qiegħda 365 times. Ernest Ronchi jgħid hija l-Buongiorno di Dio. La tibżax, la tibżax, la tibżax. Anka l-Verġini Marija quddiem din it-taħbira quddiem dak li qed jiġri fiha tirċievi din il-kelma tibżax Marija. Ħajirċivija Giuseppi, ħajirċivuha ir-Raja, jirċiviha San Pietru, jirċivuha il-biża. Litra li l-Lut tgħid il-bniedem huwa skjaf ħajtu kollha mimħabba fil-biża tal-mewt. Fobija tanatu. U allura quddiem momenti nnutaw kemm fil-ħajja tagħna nistgħu nibqgħu iddominati mill-biża. Aw min qatt ma jagħmel pass f'ħajtu mħabba il-biża. Il-biża għandha dal-virus tipparalizzak. Aw min qatt ma jagħmel passi ġodda, qatt ma jara orizzonti ġodda minħabba il-biża. U l-isbaħ ħaġa li tara fil-bnedmin naraw fit-tfal. Jekk it-tfal jkunu mwerbra ma jitalmu xejn. Jekk it-tfal jibdew jefdaw anke biex jimxu, it-tfal biex jimxu iridu jinħallu mill-biża li ħajaqgħu, li ħajweġġaw. Għax ikun hemm l-om faċċata bda jgħidilhom, jibdew bil-mod jimxu, jaqgħu jerġgħu jimxu, anke aħna l-kbar.
Fil-ħajja spiritwali l-ikbar don li jista' jkollna hija l-possibilità li ninħelsu minn din il-biża li tipparalizzak. Il-biża fiha nfisha mhux ħażina, jekk nitla' fil-għoli u nibża ħanaqa mhux ħażina. Il-problema tal-biża meta tipparalizzana. L-Verġini Marija tirċievi din il-kelma, tibżax Marija. Tibżax tagħmel passi ġodda, tibżax tmur f'direzzjonijiet fejn s'issa għadu ħadd ma mar. Marija kellha biex tibża minn nies, minn Giuseppi, minn x'ħatejt omma, kellha minn xiex tibża Marija. Imma l-mulej jitloba li tefda. Li tefda. Ma jonqos qatt l-ispazju għal min irid jimxi wara l-mulej ta' San Girgor ta' Nizza di. Dan jibda miexi u ma jieqaf qatt. Jimxi minn bidu ġdid għal bidu ġdid f'bidu ġdid li qatt ma ħajkollu tmiem. Kull min jimxi wara l-mulej, il-mulej dejjem jiftaħ orizzonti ġodda, anke lina bħala komunità. L-ikbar dnub li tista' tagħmel il-Knisja kemm qawwija l-kelma tal-Papa meta jgħid jien nippreferi Knisja maħmuġa, feruta għax qegħdem barra milli perfetta għax toqgħod fis-sagristija. U din toqta lina l-kol, jekk ħat tagħmel xi ħaġa ġdida, jekk ħad tidħol f'avventura ġdida, tista' tiżbalja. Imma aħjar tiżbalja x'qed tipprova xi ħaġa ġdida milli għax tibqa' dejjem fl-istess post. Anke l-ħajja ta' Ġesu l-Evanġelisti tawilna bħala mixja li sbaħ ħaġa li nistgħu jagħmel il-bniedem hija li jimxi. U min ħajimbuttani jekk il-farfet ma jistax itir għax m'hemmx ix-xemx. X'inhi x-xemx? Min ħajimbuttani? Min ħajjagħmel dil-biża'? Min ħajjeħlisni minn din il-biża'? L-Ispiritu Santu jiġi fuqek. Jien nibqa' ċassat kemm aħna fil-Knisja ma nitkellmux fuq l-Ispiritu Santu. Ġieli qabel ma nqaddes jiena fil-konsagrazzjoni nieqaf u niftakar li ġieli ngħidha lin-nies bqgħu ħarsu lejn, dilhom isma' din mhux abrakadabra ta' mhux jiena ngħid il-kliem maġiku u jiġi Ġesu. Li jagħmel is-saċerdot fil-liturġija hija u mhux biss mal-komunità, jgħajjat lill-Ispirtu, ngħidula epiklesis. Aħna bħala komunità ngħidu l-Ispirtu Santu biex dan il-ħobbs u l-inbit isiru l-ġisem u d-dem tal-mulej. Waraw x'jiġri hawnhekk, din il-ħajja l-ġdida, dan il-mulej li ħajjitkarna f'Marija bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Jattik id-del tiegħu, jattik kemm huma sbieħ in-nies li jmexxihom l-Ispiritu Santu. Kemm xi ħaġa sabiħa. Dan il-weekend kellna grupp ta' żgħażagħ ġew weekend il-kunvent tagħna. Nammirhom ħafna jiena, grupp ta' żgħażagħ li marru l-Belt Valletta jaħdmu ma' tfal. Qed jgħallmuhom il-katekiżmu, impressjonanti. Ħafna minnhom huma speċjalisti, wieħed huwa xjenzat, l-oħra taħdem social worker. Għallu jagħtu ħafna volontarjat qed jiġbru tfal flimkien, ħafna tfal u qed jgħinu l-parroċċi fil-belt, żewġ parroċċi biex daw it-tfal ħafna drabi jgħixu anke f'sitwazzjonijiet partikolari, mhux biss ikollhom ambjent fejn jikbru fil-fidi u fil-ħbiberija. Għax ħafna mill-postijiet għalqu l-mużewijiet, għalqu l-postijiet u dat-tfal ma kellhomx fejn imorru. U jimpressjonawni bdew jaqsmu l-esperjenzi qatt ma kont naf ħafna biha jiena kemm hu sabiħu l-persuni li l-Ispiritu Santu jtihom intuizzjoni u jagħmluha. Dan huwa il-jum li aħna qegħdin niċċelebraw. L-aħħar żewġ kelmiet li għandna ir-risposta ta' Marija. Li hija r-risposta ta' kull min irid jagħmel dan il-vjaġġ ta' fidi. L-ewwel waħda mistoqsija. Il-fidi ma tibdix miċ-ċertezzi. Il-fidi tibda mill-mistoqsijiet. Kif ikun dan? Jien taġġibni din il-ħaġa fil-Vanġeli. Anka Ġesu fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Wieħed mill-istudjużi tal-Bibja huwa Raymond Brown ta' Vanġelu ta' San Ġwan u jgħid il-Vanġel San Ġwan jibda bil-verb, bil-kelma li kienet antalla li kienet u jibda jżid u Raymond Brown jgħid il-prologu ta' San Ġwan qiegħed biex aħna suppost qabbadna l-kurzità din il-kelma li ġejja minn antalla li ġiet tammar fostna l-verbum dej. X'ħadd tgħid? X'ħadd tkun l-ewwel kelma li tgħid il-kelma? U jekk tibqa' nieżel fil-Vanġelu ta' San Ġwan, l-ewwel kelma li jgħid li bentalla hija mistoqsija. Imorru żewġ dixxipli warajh u jgħidilhom xi tridu? What do you seek? X'qegħdin tfittxu?
U jirrepetija fil-Ġetsemani, jirrepetija fil-qawmin ta' Ġesu meta tmur il-mara tibki, jgħidla mara, lil min qiegħda tfittex. Jekk irridu aħna nħallu lil mulejja marfin anke żgħażagħ tibżawx mill-mistoqsijiet. Il-mistoqsija hija importanti, hemm ħafna affarijiet f'ħajjit li nidħlu f'daħna dlam. Meta jmutlek xi ħadd, meta tgħaddi minn kriżi, meta jkollok il-mart, meta tkun ma' nies li għandhom tfal b'diżabilità serja. Iktar importanti li nitalmu nsaqsu milli nagħtu l-answers. Ħafna drabi jekk nagħtu answers ikunu ħafna vojti. Il-Verġin imbirka quddiem dil proposta li jagħmilha Alla tkun kapaċi ssaqsi. Dejn nibqa' ċassati jiena li 3 doni mis-7 tal-Ispiritu Santu għandhom x'jaqsmu mal-intelligenza, mal-erf. Alla ma jisaqna xi kultant ngħidu għall-fidi, neħħi moħħok minn nofs u emmen. Ma skużawni naħseb hija stupidaġni, mela Alla tani moħħi biex ma nużax. Alla tana moħħna biex aħna nkunu kapaċi wkoll insaqsu il-fidi adulta li f'pajjiżna ftit għandna huma tan-nies li kapaċi jissaqsu. Jisaqsu l-istorja tagħhom, jisaqsu id-dinja li qed ngħixu fiha, li s-saqsi mhix problema. Għax il-mistoqsija hija mod kif niddialogaw mingħajr ma nkunu vjolenti. Fil-psikoloġija jgħalmuna li meta jiġi xi ħadd ikellimna iktar importanti nistaqsuh ħalli jkompli jiftaħ l-istorja milli ntuħ il-pariri. U Marija tagħmel eżattament l-istess. U t-tieni kelma li tgħid Marija u nagħlaq. Hija l-kelma San Bernard jgħidilha fuqha tistrieħ is-salvazzjoni, jgħidilha d-dinja kollha wafqet biex tisma' r-risposta tiegħek. Kemm sabiħa din li Alla ma jimponi ruħu fuq ħadd. Jekk għamel kollox u jista' kollox ma setax dan jaqbad. Alla fl-ikona li għandna llum f'din l-immaġni li għandna llum u jidilli li hemm barra ta' Rupnik hija l-istess, jisu jinżel għall-kubtieħ, l-anġlu jisu jinżel għall-kubtieħ quddiem il-Madonna. U jgħidilha taċċetta jew ma taċċettax. Fidejk. Jisu tal-lab. San George fil-kappella li għadhom kif jagħmlu tal-mużajċi, wieħed mill-mużajk tal-adorazzjoni vera impressjonani jiena għax noħroġ nqaddes dejjem minn hemm. Hemm wieħed li hemm il-maġi jaduraw lil Ġesu. Imma n-naħa l-oħra hemm Ġesu li qed jadura s-saqaj tad-dixxipli, jaħsilhom saqajhom. Din hija mind blowing hu. Li Alla imur għand din it-tfajla ta' Nażaret fil-periferija tal-periferiji u Alla li jagħmel kollox bil-kelma tiegħu li jgħid ħajkun id-dawl u sar id-dawl, għal ftit ħin jiddependi minn tweġiba ta' din il-mara. U din jagħmilha dejjem Alla magħna, mhux darba. Alla kwisu tal-lab. Alla ma jimponi ruħu fuq ħadd, għax jekk nimponi ruħi fuq xi ħadd jiġi abbuż. Jekk nimponi ruħi fuq xi ħadd m'hemmx libertà u biex ikun hemm l-imħabba jrid ikun hemm dejjem il-libertà. Dejjem. In-nies li verament iħobbu ma jbeżżawx. La tibżax. In-nisrani veru għall-bniedem li jinħeles mill-biża' li ma jqabbaġ biża' lill-oħrajn u li jeħles l-oħrajn mill-biża'. Jgħidha l-isqof Tonino Bello. In-nisrani vera mhux xi ħadd li joqgħod iwerwer balla. L-ar ħaġa nagħmlu l-Alla jekk minflok nagħmlu aħbar tajba nagħmlu aħbar ħażina. In-nisrani veru meta jinduna li Alla jinżel għall-kubtieħ qudiemna u jistenna t-tweġiba tagħna. Marija seta' tgħidlu le. Imma Marija qaltlu eżatt l-istess kelma li qallu Abraham hawn jien. Ħinneni, ammen, nemmen. Mhux qed nifhem, imma jiena nemmen dak li inti qed tgħidli. Bil-Malti għandna dak l-innu ta' tqarbin, inkantaħ fi tqarbin ta' Dunkarm Bsajla. Qed tinna kelma Ġesu bin Alla. Aħ nemminnija għax qed int. Tukejda xi ħadd ieħor ngħidu miġnuna għad-dinja mhux hekk? Ħodu dan ġismi u demmi xorbu, jkun miġnun jekk jiġi xi ħadd, imma x'etta int nemmina. Marija tagħmel l-istess illum għax qala Alla dil kelma tgħidlu hawn jiena il-qaddejja tal-mulej dulos l-iskjava tiegħu. Ħajsir mill-ħajja tiegħi skont il-kelma tiegħek. Fil-fatt din hija
it-tweġiba li tirċivi minn Eliżabetta ħinja dik li emnet dak li bat jgħidilha il-mulej. L-aħwana qegħdin fi żmien tal-Avvent u l-Knisja qed tagħtina illum dan il-qari. Ħaterġa' tijunna anke fin-novena. Għax dan huwa qari importanti ħafna. Kważi fil-festi kollha tal-Madonna nirrepetuh, kważi laqas għandna iktar xi ngħidu. Għax dan huwa bib. M'hemmx sejħa nisranija jekk aħna ma ngħaddux minn dan il-bib. F'kull wieħed waħda minna fil-ħajja tiegħu ħajkun hemm mument li ħajirċievi sejħa. U quddiem kull sejħa fil-ħajja inti tista' tgħid iva u tista' tgħid le. Jekk tgħid le tkun qisek il-farfett li għandu l-ġwienaħ imma ma jtirx. Għax ma jkollux il-possibilità li jimtela bl-ispirtu, bl-imħabba, bin-nar, bil-ferħ. Imma kull min jgħid iva u jinduna ċokon tiegħu, jinduna kemm hu fraġli li jibqa' sorpriż li Alla min nies kollha żellilu, dik il-persuna issir l-art tajba fejn il-verb iż-żerrija tista' tikber. Ġesu meta jitkellem fuq iż-żerrija jgħidilna iż-żerrija waqgħet fuq art tajba u ż-żerrija waqgħet fuq il-blat u ż-żerrija li kienet ċelo fuq barra u kielu għalla safar. Imma Marija, waħda mill-iktar antifoni antiki ta' Marija, kienet l-art tajba fejn iż-żerrija tal-verb setet tikber. U nagħlaq din il-kwotazzjoni mill-isbaħ ta' Oriġene fuq il-Madonna. Fi żmien Oriġene, fis-sena qisu 160 wara Kristu, in-nies kienu kollhom tablet it-tfal, imma tablet mhux bħal manna aħna llum, kien ikun tablet tax-xema biex jikdbu u ma tiħassru, qisu whiteboard. U Oriġene fuq il-Madonna jikkwota kanta la messa fil-ktieb li għandu fuq il-Madonna, jgħidek, ħanejda kif sibta jiena, il-Madonna qalet lill-anġlu, behold, I'm a wax tablet. Let him write on me what he desires. Let the writer write what he wills on the tablet of my heart. Let his wish be done in me. And he wrote only one word, one final word. He wrote Jesus. Nitraduċi. Il-Madonna qalet lil skont Oriġene lill-anġlu jiena qisni tablet tax-xema. Clean void. Ħalli lill-mulej jikteb fuq qalbi li jrid. U l-mulej kiteb kelma waħda. L-iktar kelma importanti, Ġesu. U aħna nduru lejha u ngħidula imbierka int u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek. Ġesu. Maranata. Ejja mulej Ġesu.
Missirna li inti fis-smewit, jitħaddes l-isem tiegħek, jitħaddes l-isem tiegħek. Tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna, ħobżna ta' kuljum, għatina l-lum, Afrilna id-nubit tagħna, Afrilna id-nubit tagħna, bħalma aħna l-kol nafru li l-min ħati għalina la daħalniex fl-ebda tiġri, jisseħlisna min kull deni missirna. Nitolbu, ħares mulej bimħabba lejn il-Knisja tiegħek, miġbura biex tisma' din il-kelma, u għamil li bħal Marija aħna wkoll nkunu nistgħu noffru qalbna biex tinkiteb fiha il-kelma vera li saret laħam u għamret fostna. Ibnek Ġesu Kristu sidna li huwa Alla u li miegħek jgħixu jisaltna flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Tinżel fuqna l-barka ta' Alla li jħobbna, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru ħuti u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lill-Alla. Min jadini li risa bħażerni ta' filodu, bħal qamar ġmila bil-lejl dawla jittib għax-xemx, il-qawwa taħa bħal ta' armata lesta ta' bida, għal-ġenza ta' bes ful-wat, sur li ma jiġarrafx. Kollok sabiħa, verġni tal-oħla ġmil, samit nissilin bla teba, inġi u glorja tana kun tarka għalina u lidek. Taħt ħarsek ħelwa niskennu, om għaddisa taħala, f'talbna tisma f'kull bżon, eħlisna mi tiġrib, bib li għati għas-sema, kewba li triturina, kawza ta' ferħa l-bnedmin, u ken tal-midim bin. Kollok sabiħa, verġni tal-oħla ġmil, samit nissilin bla teba, inġi u glorja tana, kun tarkalina. Grazzi li segwejtuna tul din il-lezzjo divina illi twaslet lilkom mis-Santwarju ta' Pinu fl-Ar Pawdex dwar il-Vanġelu tas-Solennità tal-Immakulata Kunċezzjoni. Lezzjoni li tmexxiet minn Patri Martin Xilja
tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Nfakrukom illi intom tistgħu issegwu dawn il-lezzju divina imwassla lilkom mid-Djoċesi ta' Għawdex kemm fuq il-YouTube u il-Facebook tad-Djoċesi ta' Għawdex, kif ukoll jitwasslu permezz ta' Radio Marija, diversi radijiet oħra u UTV. Nirringrazzjawkom illi kontu magħna, nixtiequlkom il-kumplament ta' mixja qaddisa f'dan iż-żmien tal-Avvent, sakemm nerġgħu niltaqgħu bħallum ġimgħa fis-6:30 ta' filgħaxija mis-Santwarju ta' Pinu għal lezzju divina oħra. Il-lejl it-tajjeb.